Il-familja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia resqet rikors fil-qorti tal-maġistrati u qed titlob investigazzjoni min-naħa tal-pulizija u inkjesta maġisterjali wara dak li sejħet attentat ta' tixħim ta' ġurnalist mill-avukat ta' Jorgen Fenek. Ir-rikors ġie ppreżentat mill-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija f'isem il-familja Caruana Galizia. Rikors li fih il-familja qed tgħid li l-fatt li l-akkużat li għadu taħt il-kustodja tal-pulizija inqabad jipprova jdajjed l-amministrazzjoni korretta tal-ġustizzja għandu jinżamm fir-rekords tal-proċeduri. Il-familja talbet ukoll lill-qorti li qed tisma' l-każ ta' Fenek proseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello biex tordna lill-Kummissarju tal-Pulizija biex minnu fih tibda investigazzjoni kriminali u inkjesta biex tevita tbabiż tal-provi. Il-Kummissarju tal-Pulizija ntalab ukoll biex jieħu l-passi kriminali kollha opportuni kontra kull awtur, intermedjarju u kompliċi f'dan ir-reat. Il-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenek għandha tkompli fit-2 ta' Diċembru li ġej iżda saret talba mill-akkużat biex ismih isir qabel.